Deputati nazzjonalisti ħassewhom skomdi u għadu attenti ferm meta mistoqsija dwar il-konflitt bejn Carola Aquilina u Joe Giglio. Konflitt li saħansitra spiċċa pubbliku. Bħu Carola Aquilina u Repubblika jgħidu li l-oppożizzjoni għamlet tradiment. Ivan Bartolo, li normalment isib xi jgħid fuq kollox, qal li m'għandux opinjoni dwar dak li jinsab għaddej fil-Partit Nazzjonalista. Onorevoli, dwar l-aħħar battibek li nqalgħu, ma' min qed taqbel ma' Joe Giglio jew ma' Carola Aquilina? M'għandix opinjoni ta'. Bħalu għamlu oħrajn li lebtu għal ġolbini tal-Parlament attenti ħafna li ma jidħlux bejn il-basla u oxrita. Sorsi qalu li dan qed jiġri bejn għax ħafna ma jridux imeru lil kollega l-ġdid tagħhom u bejn għax jafu li bħalu jispiċċaw taħt attakk jekk ilisnu nofs kelma favorih għax fl-aħħar mill-aħħar Bernard Gregg dejjem iċċedi għal dak li jgħidu ta' Repubblika. U taqbel ma' l-dikjarazzjoni ta' Carola Aquilina li l-oppożizzjoni tradiet il-pulizija u l-poplu? Kif għattili jisaloba futbol. M'għandix komment. Mario De Marco uża l-istil li kienu ħobb juża Bernard Gregg li f'nofs konflitti jgħid li ma nqala xejn. Ma kienx hemm ġlied. Dan minkejja li l-għada li faqqa l-konflitt, Bernard Gregg mar fuq in-net jappella biex jonqsu l-battibekki online. Minna taħħa, Janice Katkuti, weġbitna hekk. Jina paċifista da, ma nidħolx daw il-ġgwerer.